L-Aġenzija l-Vittmi tal-Kriminalità u l-Assoċjazzjoni tal-Futbol Maltija firmaw ftehim biex matul il-kampjonati tal-istaġun li ġej issir il-kampanja Stop the Hate. B'dan il-ftehim se jitwassal messaġġ b'saħħtu kontra l-mibeda razzjali fl-isport. Se tingħata wkoll viżibilità lill-Aġenzija l-Vittmi tal-Kriminalità bilan li dawk li jkunu jeħtieġu l-għajnuna jkunu aktar konxi mis-servizzi offruti lilhom u drittijiet tagħhom. Permezz ta' finanzjament ta' Komunità Malta, din il-kollaborazzjoni kienet faċilitata biex l-Aġenzija tuża l-professjonisti tagħha biex tqajjem għarfien u toffri taħriġ dwar is-suġġett, filwaqt li l-MFA tuża l-pjattaforma sportiva biex dan il-messaġġ jasal dejjem aktar għand il-pubbliku. Material News Maja Lucia li stess offrit un kummenti razzjali fissret din il-kampanja bħala sinjal ta' tama biex jittiġi attakkata l-mibeda. Dan il-kampanja jekk iħossni mhux qiegħda waħdi. U onestament meta ġrali l-ewwel aċċent ta' razziżmu ktar pubbliku, avolja kien hemm ħafna widespread media, widespread attention, xorta ħassni waħdi li ħadd ma jifhimni għaliex tmur barra u r-reazzjoni hija u tagħtix każ u tinkwetax. U nemmen li dik mhix il-mentalità tajba. Il-mentalità tajba hija hekk li qed jagħmlu Stop the Hate li jieqaf li nwaffqu minn qabel mhux wara ngħidu lil vittmi li ma jagħtux każ. Ġifieri li nara kamra nies establiti kif inhuma u bravi kif inhumaw jitkellmu għalija u għal-nispali, vera jħossni gburija li jedaw. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija l-Vittmi tal-Kriminalità Brian Farrugia għalli dan il-ftehim huwa ħol oħra biex tkun miġġielda l-mibeda fl-isport. Jekk persuni jispiċċaw vittmi ta' kliem ta' mibeda, aħna nkunu qegħdin hemmhekk disponibbli biex nagħtu servizzi tagħna li jinkludu servizzi ta' parir legali b'xejn, support emozjonali, kif ukoll informazzjoni u ngħinu wkoll biex tagħmel rapport mal-Pulizija. Il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri qal li 59 tim li jieħdu sehem fil-kompetizzjonijiet organizzati mill-MFA mijiet ta' persuni se jkunu esposti għal taħriġ u għarfien u eluf oħra għal dan il-messaġġ importanti waqt li jieħdu sehem jew isegwu l-futbol. Sostna li m'hemmx aqwa mill-isport biex jintbagħat dan il-messaġġ kontra l-mibeda. Il-President tal-MFA Bjorn Vassallo qal li din hija t-tieni sena tal-kampanja u l-għanu li jintbagħat messaġġ pożittiv kontra kull forma ta' abbuż, inkluż fuq il-medja soċjali.